It-tnejn filgħodu ġiet inawgurata l-espansjoni tal-fabrika ta' Pharmadox Healthcare li tinsab fiż-żona industrijali ta' Kordin f'Raħal Ġdid b'investiment ta' 6 miljun euro nofs. Pharmadox Healthcare, fabrika Maltija ta' sidin Maltin fdata blit-testjar ta' ħafna mediċini ġejjin minn fost l-aqwa kumpaniji internazzjonali, espandiet l-operat tagħha. Id-direttur tal-kumpanija, Peter Sejkel, qal li dan l-investiment se jissara fost oħrajn f'apparat meħtieġ sabiex il-kumpanija toffri servizzi ġodda. Investiment f'apparat huwa l-ħin kollu ongoing, ma jqafx, bażikament mingħajr apparat ma nistgħux nagħtu s-servizz li nagħtu. Huwa investiment ukoll li huwa riżultat ta' tkabbir in terms of servizzi li nagħtu fejn qabel konna sempliċement hemm xejn sempliċi fuq imma laboratorju tal-kimika illum għandek microbiology, għandek high potency, għandek oncological products da kollu. Mbagħad b'riżultat ta' dak bdejna nindunaw li l-warehousing space li għandna mhuwiex biżżejjed, żidna l-warehousing capacity tagħna, bdejna nagħtu servizzi ġodda in terms of per każu stability testing u ħafna servizzi anċillarji oħrajn. F'diskors fit-tmiem din iż-żjara, l-Prim Ministru saħaq fuq il-ħtieġa tad-diversifikazzjoni fl-ekonomija, mhux biss għal setturi ġodda, iżda anke f'setturi li diġà jeżistu. F'dan il-kuntest, wera l-fema li l-industrija tal-farmaceutika li fissira bħala waħda b'saħħitha frott politika ekonomika soda trid tkompli tissaħħaħ. Ewlieni fosthom għal Dr. Abela billi l-Unjoni Ewropea toffri iktar fondi għal riċerka u innovazzjoni ħalli din l-industrija tkompli tissaħħaħ u jkollha proċessi iktar sostenibbli. Il-Prim Ministru enfasizza fuq il-ħtieġa li l-investiment jiġi konsolidat b'espansjonijiet u tkabbir fl-operat. Qal li Pharmadox, kumpanija Maltija li bdiet bi ftit ħaddiema fuq il-kodba tagħha, illum qiegħda tipprovdi impjieg ta' kwalità lil 200 ħaddiem. Qal li fil-waqt li l-istituzzjonijiet edukattivi taw il-fakultà li l-istudenti Maltin u għawċin sabiex jistudjaw u jinvestu fihom infushom, sabu kumpanija li kienet lesta tassorbihom u mill-ewwel impjieg tagħhom, illum il-ġurnata huma diriġenti ta' din il-kumpanija. Rimarka li l-pajjiż m'għandu qatt jistrieħ fuq is-suċċess ekonomiku u l-fiduċja mogħtija mill-Aġenziji tal-Kreditu li jinnutaw il-kisbiet ekonomiċi kbar ta' Malta. B'differenza għal Dr. Abela, il-pajjiż irid jibqa' jikkapitalizza fuq l-opportunitajiet ġodda fosthom b'investiment fil-qasam edukattiv li jħejji lill-istudenti għall impjiegi speċjalizzati fuq sma ġodda. Dr. Abela żied jgħid li ħaddiema Maltin u għawċin huma raġuni għaliex l-investiment f'Malta jkompli jikber kif ukoll tkompli tiżdied il-fiduċja f'pajjiżna mill-investitur li qed jitfa' flusu fuq sma li jħallu valur miżjud fl-ekonomija Maltija. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri fisser din l-espansjoni bħala turija tal-fiduċja li settur privat għandu fl-ekonomija ta' pajjiżna. Wara tħajra l-assistenza li joffru bosta entitajiet fid-Dikasteru tal-Ekonomija fosthom Indes u Malta Enterprise u stqar li dawn qed ikunu ta' wens għan-negozjanti u investituri li skuntu jafu li għandhom ekosistema f'pajjiżna li jistgħu jorbtu fuqha.